Sissa l-Awtorità Maltija għall-Mediċini approvat 10 testijiet tal-COVID li wieħed jista' jagħmilhom hu stess fuq innifsu. Dwar dan wan jitkellem maċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għall-Mediċini, il-Professur Anthony Saracino Inglott, li spjega magħna kif sissa dawn it-testijiet kollha isiru mill-imnieħer u li huma preċiżi iżjed minn 90% u sostna li l-qudiem f'pajjiżna jaf ikun hawn testijiet li juru jekk tkunx pożittiv jew negattiv għal COVID-19 b'test mill-ħalq. Il-Professur Saracino Inglott qal kif dawn it-testijiet qed jinbiegħu mingħand l-ispiżjara u dawn ġew approvati wara l-Awtorità Maltija għall-Mediċini rat li huma tajbin u siguri. Issa għandna test ieħor, test li huwa mill-inqas ta' 90%, jiġifieri li jurik jekk inti għandek il-COVID, allura issa għandek dak il-vantaġġ li jekk inti sejjer x'imkien m'għandek sintomi. U ma inti tittamel dak step oltre. Issa għandek il-faċilità li tagħmilha. Iċ-Chairman tal-Awtorità Maltija għall-Mediċini sostna magħna li dan it-test huwa sempliċi u r-riżultat joħroġ fi żmien kwarta. Għalissa t-test huwa test li pereżempju ddaħħal swab fuq naħta mnieħrek jisu daqs 1 inch biex ngħidu hekk ġewwa. Iddawru 5 darbiet, terġa' iddaħħal in-naħa l-oħra tal-imnieħer, iddawru 5 darbiet oħra. Imbagħad ikollok qisu f'dixkun żgħir, bikun fih buffer tħawdu ġo dan il-fliexkun, inti imbagħad ittella ġiex drops minn dik fejn ikun poġġejt dik is-swab. Hawnhekk il-Professur Saracino Inglott spjega kif it-test joħroġ bħal test ta' tqala u li meta wieħed ikun pożittiv għal COVID-19 jimmarkaw żewġ linji. Huwa qal li l-akbar gwadan ta' dawn l-autotestjar huwa li wieħed ikun jaf l-istat tas-saħħa tiegħu u ma jersaqx lejn in-nies vulnerabbli li infezzjoni bil-virus tista' twassalhom biex saħansitra jitilfu ħajjithom.